L-aħħar żvilupp fir-riforma tat trasport pubbliku kien it-twaqqif ta' task force immexxija mill-Prim Ministru. Din it-task force komposta minn Lawrence Gonzi, Austin Gatt, Chris Said, il-Kmandant tal-Forzi Armati ta' Malta, il-Kummissarju tal-Pulizija u l-Arriva, hija biss soluzzjoni temporanja għal Joseph Muscat. Il-poplu qed jistenna soluzzjoni permanenti li tindirizza l-problemi f'din ir-riforma. Għadna qed nistenna biex jgħidulna x'tip ta' miżuri ħajjieħdu sabiex is-sitwazzjoni fit-trasport pubbliku verament tirnexxi għax kif qiegħda s'issa hija management by crisis. Qal li l-Forzi Armati ta' Malta li bħalissa tajn lill karozzi tal-linja jgħaddu mit-toroq Maltin bla xkiel seta' tiġi użata għal affarijiet aktar importanti. Tkellem dwar ir-rapport tal-Arms Limited u kif l-awdituri konferma li l-kumpanija ma rreġistrat l-ebda progress fil-ħruġ tal-kontijiet. Huwa kkundanna d-dikjerazzjoni tal-Prim Ministru fil-Parlament fejn qal li l-kontijiet jinċentivaw ix-xiri tal-pannelli. Qal li din hija politika żbaljata fejn aktar qed inkissru lil familji milli ngħinuhom. Mhuwiex il-poplu li qed jaħli għal Joseph Muscat, iżda il-Prim Ministru li filwaqt li ta' daqqa lill-poplu bil-kontijiet ta' żieda ta' 500 euro lilu nnifsu u lill-kabinett tiegħu. Joseph Muscat qal li l-Gvern mhuwiex bilgħa lanqas fuq twettiq ta' proġetti mwieda, fosthom il-proġett ta' Smart City li għadu ma twettaqx għaliex il-Gvern qed jgħid li għadha ma żarmatx il-pumping station. Dwar il-kritika li qed issir il-Partit Laburista li mhux qed jgħid x'inhuma l-proposti tiegħu, il-mexxej Laburista qal li dawn se jkunu magħrufa qabel l-elezzjoni biex il-poplu ikun jaf għal xi qed jivvota.